Dan kien gvern li fl-aħħar sentejn ipprovda stabilità ekonomika u baqa' jkun sensittiv għar-realtajiet tan-nies. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-Prim Ministru Robert Abela f'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja, sentejn minn meta bdiet il-ħidma ta' Gvern Laburista ġdid biex iwettaq il-wedi fil-manifest Malta flimkien. Imdawwar b'membri tal-Kabinett u l-Grupp Parlamentari Laburista, il-Prim Ministru spjega l-frażi stabilta ekonomika billi qal li l-Gvern irnexxielu jibqa' jipprovdi stabilta minkejja dak li qed jiġri fid-dinja. Fuq qudiemnet semma l-istabilta fil-qasam tal-enerġija u fil-prezzijiet ta' mijiet ta' prodotti essenzjali tal-ikel li kollha qed iħallu aktar flus fil-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin. Hawnhekk il-Prim Ministru innota kif l-istabilità u s-serħan il-moħħ iġibu l-fiduċja li tissarraf fit-tkabbir ekonomiku. Fil-fatt ħabbar kif pajjiżna mhux biss baqa' jirreġistra l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea, imma l-ewwel darba fl-istorja il-ġid nazzjonali ras għal ras qabeż il-medja taż-żona euro. Lilin miż-żewġ miżuri kbar ta' stabilta li Prim Ministru elenka ħemel ta' inċentivi oħrajn li għenu lill-poplu, fosthom l-akbar żieda fi-Children's Allowance, fil-pensjonijiet u għajnuniet lil first time buyers. Xahar li jmiss hekk kif ukoll wedna fil-budget nibdew iwettqu lotja ta' 1,500 euro mogħtija fuq medda ta' 3 snin lil ġenituri illi t-tfal tagħhom jibqgħu jistudjaw full-time lilin mill-età obbligatorja. Qed issir ħidma wkoll biex jingħataw aktar spazji miftuħa lill-familji. Qegħdin naħdmu biex medda kbira ta' art ġewwa ħattar tibda wkoll titgawda min-nies. Qed nitkellem hawnhekk fuq Witinċita li issa ilu għal medda snin twila joperah il-konsorzju li jħossib il-landscaping ta' madwar il-pajjiż. Nista' nħabbar illi ilħaqna ftehim biex dan jibda jitgawda mill-pubbliku u dan jiġifieri t-tgawdija mill-pubbliku ta' din iż-żona se tkun tibda ssir fi żmien ftit xhur biss. Il-Prim Ministru nnota kif tul dawn is-sentejn Malta baqgħet vuċi internazzjonali b'saħħitha u komplet issaħħaħ ir-reputazzjoni tagħha filwaqt li lokalment ir-riformi li kien hemm bżonn saru fosthom fis-sistema ġudizzjarja tal-kostruzzjoni marittima, soċjali u ambjentali. Mhux se nibżgħu nagħmlu r-riformi, imbarkajna fuq tista' tgħid proċess holistiku ta' riformi f'kull settur f'dan il-pajjiż. Dejjem ikollok minnu xettiku, dejjem ikollok xettiċi li jgħidulek li r-riformi mhux se twassalhom jew meta se tiġi biex titrasformhom fil-prattika ma jaħdmux. Għal dawn ix-xettiċi dejjem weġibt b'konvinzjoni. Il-Prim Ministru tenna rrieda u l-impenn li l-1000 proposta fil-manifest elettorali Malta flimkien ikompli jinbidlu f'kisbiet. Hawnhekk ukoll ħabbar li 50% tal-istess wedi elettorali diġà twettqu jew bdew jitwettqu. Sodisfatt ħafna bil-mod vibranti kif ngħid qegħdin nemmen li qegħdin naħdmu f'dal-aħħar xhur ukoll nibqgħu viċin in-nies nisimgħu x'inhuma l-isfidi u r-realtajiet tagħhom, però nemmen li nistgħu nibqgħu nkunu gvern li jibqa' jwassal għas-soluzzjonijiet li jeħtieġu lil dan il-pajjiż.